Jekk tigwadanja l-mara, tigwadanja s-soċjetà kollha. B'dan il-ħsieb il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech nieda l-kampanja bit-tema Indaqs, ġimgħa ta' attivitajiet biex jitwassal il-messaġġ li l-mara hi meħtieġa, importanti u għandha sem attiv fis-soċjetà. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista qed jenfasizza li soċjetà li fiha l-mara timxi l-qudiem hi soċjetà aktar ġusta. Soċjetà b'mara li timxi aktar il-qoddim hija soċjetà aktar ġusta, hija soċjetà aktar b'saħħitha. U għalhekk jiena nixtieq nara illi anke fil-familji tagħna, anki fl-iskejjel tagħna, is-sistema edukattiva trid tipprepara l-tfal tagħna biex ikollhom aktar rispett lejn kulħadd. Fil-waqt li tenna l-importanza li m'għandux ikun hemm distinzjoni bejn is-sessi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-messaġġ favur l-ugwaljanza m'għandux ikun marbut biss ma' 8 ta' Marzu, iżda matul is-sena kollha. Ejja naraw illi dan ma jkunx biss xi ħaġa nagħmlu darba fis-sena, imma li tkun xi ħaġa illi nagħmlu kuljum. Li npoġġu fuq quddiem fil-livell tal-aġenda anke nazzjonali isem il-mara, il-ħiliet tal-mara u l-avvanz tal-mara. Minnaħa tagħha ma' Net News, il-President tal-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista Graziella Tartprevi qalet li din is-sena intażlet it-tema Indaqs għax dik id-direzzjoni fejn il-Partit Nazzjonalista jrid jasal, partikolarment fejn jidħlu drittijiet iżda anke dmirijiet fis-soċjetà. Għażilna propju Indaqs għax dak huwa id-direzzjoni fejn aħna rridu naslu. U dan il-partit qiegħed jaffermah u qiegħed jaffermah permezz ta' din it-tema u qegħdin ngħidu illi il-mara għandha tiġi b'mod ugwali, b'mod indaqs, b'mod partikolari fejn jidħlu id-drittijiet, però wkoll trid tkun indaqs fejn dawk li huma opportunitajiet u magħha torbot ħafna ir-responsabbiltajiet. Hija għamlet referenza wkoll għas-sem importanti li kellu l-Partit Nazzjonalista fil-Parlament meta kienet qed tiġi diskussa liġi favur bilanċ bejn il-ġeneri. Fost l-oħrajn kien grazzi għal Partit Nazzjonalista li n-nisa jistgħu jkunu inklużi mill-ewwel u mingħajr ma wieħed jistenna l-proċess kollu tal-elezzjonijiet każwali. Matul it-tnedija li fija Bernard Grech kien akkumpanjat minn Martu Enmeri u wħud mill-uffiċjali tal-MMPN kien spjegat li matul dawn il-jiem se jtellaw qatt tal-laqat kif ukoll attivitajiet soċjali u ambjentali fost l-oħrajn.